Wara dan, il-mulej għażel 72 oħra u bagħathom tnejn qablu f'kull belt u post fejn kien se jmuru. U qalilhom: il-ħsad huwa kbir, imma l-ħaddiema ftit. Itolbu mela lil sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għal ħsad tiegħu. Morru, araw, qiegħed nibgħatkom bħal ħrief qalb lil pub. Teħdux magħkom la but, la ħorġa u lanqas qriq, u fit-triq issellmu lil ħadd. Fid-dar fejn tidħlu l-ewwel għidu islim lil din id-dar. U jekk fiha jkun hemm min iħobb islim, jistrih is-slim tagħkom fuqu. Jekk le, it-tislima tagħkom terġa' lura għandkom. Ibqgħu għandik il-familja u kulu u jxorbu milli jkollhom huma, għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Toqgħodux idduru minn familja l-oħra. F'kull belt li fiha tmorru jilqawkom, kulu dak li jqedulkom qudiemkom. Fejqu l-morda li jkun hemm u lin-nies jgħidulhom: is-saltna ta' Alla waslitilkom. Imma l-belt li fiha tidħlu u ma jilqawkomx, uħorġu fil-pjazzett tagħha u għejdu: sat-trab ta' beltkom infarfru minn ma' riġlejna u nħalluha likom. Imma kunu għafu dan, is-saltna ta' Alla waslet. Ngħidilkom li dan il-jum ikun eħfef għal Sodoma milli għal dik il-belt.